Għall-ewwel darba fl-istorja ta' pajjiżna Għawdex se jkun qed jiċċelebra l-Pride Week permezz ta' Pride March li se jsir is-sibt filgħaxija fir-Raba ta' Għawdex. Imbagħad fil-ġranet ta' wara mistennija numru ta' attivitajiet varji li jorbtu mat-tema ta' din is-sena Live Your Truth, fosthom Open Mic Night, konferenzi u diskussjonijiet. Il-Pride Week se tkun qed tiġi fit-tmiema permezz ta' Pride March fil-Belt Valletta, segwit b'kunċert biswit Pjazza Tritoni. U l-għada dajes tal-pass se jkunu qed jinġabru biex iduru mal-Port il-Kbir. Net News kellem mal-President ta' Allied Rainbow Communities, Clayton Merċija, li spjegalna l-importanza ta' dawn l-attivitajiet. Il-Pride March isservi bħala għodda ta' bidla fis-soċjetà. Jiena niftakar meta mort l-ewwel Pride meta kelli 18-il sena kod għadni ħadd ma jaf dwari. U rrid immur imma biex ngħid jiena vera waħdi f'dal-pajjiż li nħossni hekk u malli rajt dawk il-50 persuna fl-ewwel Pride li saret Malta xorta ħassejt dak il-feeling l-allu ejja hemm nies oħrajn bħali. U dik bħal ħadd ieħor tista' sservi mod ta' kif wieħed iħossu aħjar bih innifsu li jista' jkabbar il-mod tal-aċċettazzjoni li għandu lejh u lejn ta' madwaru. Clayton Merċija wassal messaġġ lil dawk kollha li għadhom ma jħossuhomx mhux daqsant komdi f'ġisimhom stess. Taqtax qalbek l-affarijiet se jitjiebu, jmorru għall-aħjar. Jien hemmhekk kont, xtaqt li meta kont żgħir ma rridx ngħix iktar. Però once li ssib in-nies li tista' tafda u li tista' tkun int minn int magħhom il-ħajja tisbieħ mill-lejl għan-nar. Pajjiżna qed jibda jħejji biex is-sena d-dieħla jilqa' il-Europride propju fil-belt kapitali tagħna. Europride li se ssir bejn is-7 u 17 ta' Settembru tal-2023.